Darren Brincat ta' 40 sena minn Ħalqormi inżamm arrestat wara tressa l-qorti mixli li saraq minn banka tal-lottu f'Ħalqormi u li kien involut fi ġlieda f'Ħalqormi stess. Fil-qorti l-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Lajdin Zammit, Stefan Gulija u Kevin Police qalet kif nhar l-erbgħa li għadda għal ħabta ta' satej u kwarta u nofsinhar seħħet serqa minn banka tal-lottu f'Ħalqormi. Il-Pulizija bdiet l-investigazzjoni tagħha u waslet għall-imputat permezz tal-filmati elevati mill-kameras tas-sigurtà kif ukoll mix-xhieda pajżana. Intqal ukoll kif jumej wara fi stabbiliment tad-divertiment fl-istess lokalità l-imputat kien involut f'argument ma' raġel ieħor fejn allagatament darbu gravi. Kien hemmhekk meta l-Pulizija waslet għall-arrest tal-akkużat. Id-difiża mmexxija mill-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri ma tarbitx għal-ħelsien mill-arrest. L-akkużat li fil-qorti qal li ma jaħdimx wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih.